Inawgurat fal-Qormi ġnien it-tfal Riema, deskritt mill-Prim Ministru Robert Abela bħala proġett li huwa parti minn ħidma usa biex inħolqu aktar spazji miftuħa fil-qalba tal-komunitajiet u li jagħtu priorità lil kwalità tal-ħajja. It-tfal stess kienu l-protagonisti fl-inaugurazzjoni tal-ġnien imsemmi għalihom. Fl-inaugurazzjoni tal-ġnien il-Prim Ministru Abela qal li l-istess viżjoni li waslet biex intlaħaq il-ftehim dwar Manuel Island u Forti Tinje biex jingħataw lura lin-nies qed titwassal ukoll fil-lokalitajiet permezz ta' proġetti fil-komunità. Il-proġett sar b'investiment ta' kważi 2 miljun euro li l-parti l-kbira tagħhom ġew finanzjati mill-Fond Nazzjonali għall-Iżviluppu Soċjali l-NDSF kif ukoll minn Indis Malta. Il-ġnien huwa mifrux fuq 3600 metru kwadru u nbidel fi spazju komunitarju b'faċilitajiet moderni, rikreattivi u edukattivi. Ġnien it-tfal Riema sa joffri ambjent sabiħ, sigur u inklusiv għall-familji, it-tfal u l-komunità kollha ta' Ħal-Qormi. Il-ġnien jinkludi wkoll l-apparat modern tal-logħob, outdoor gym u żona apposta tal-picnics bilan li jħeġġeġ stil ta' ħajja aktar attiv u b'saħħtu għat-tfal u l-familji. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u fil-preżenza tal-President Emeritu Mary Louise Coleiro Preca, il-Prim Ministru Abela appella lit-tfal u lill-familji biex igawdu dal-ispazju u fl-istess ħin jieħdu ħsiebu. F'messaġġ li tfal preżenti li jagħmlu parti mill-Kunsill ta' Tfal ta' Ħal-Qormi, il-Prim Ministru Abela ħeġġeġhom jibqgħu attivi, jinvolvu ruhom fid-diskussjonijiet, jistudjaw, jesploraw u jkomplu jkunu parti mill-bidliet pożittivi ta' pajjiżna. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li permezz ta' ekonomija b'saħħi tal-Gvern jista' jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies u rrefera l-ftuħ ta' dan il-ġnien bħala eżempju prattiku ta' dan. Fl-istess ġnien hemm librerija msemmija l-missier il-President Emeritu Coleiro Preca, Anthony J. Coleiro, edukatur u filantropu. Il-President Emeritu qalet li fi żmien fejn ħafna tfal iqattaw wisq ħin magħluqa ġewwa jew quddiem l-screens, spazji bħal dawn jagħtuhom il-libertà li jilagħbu, jagħmlu l-ħbieb u joħolqu memorji sbieħ li jibqgħu magħhom għal ħajjithom kollha.